ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul l-ewwel kwart tas-sena terz tas-sodod disponibbli fil-lukandi Maltin u Għawċin kienu okkupati. Dan filwaqt li fl-istess livell kienet l-okkupazzjoni tas-sodod f'hostels, guest houses u komplessi ta' turisti. L-istatistika maħruġa l-ħamis tindika li l-aktar mimlijin kienu lukandi ta' żewġ stilel b'35% tas-sodod okkupati, wara jiġu l-lukandi ta' 4 stilel. Bħala ammont totali ta' persuni li jużaw is-servizzi ta' dawn il-lukandi, l-aktar infittxija xorta baqgħu lukandi ta' 4 stilel. Fil-fatt bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena kien hemm 120,000 persuna li bbukjaw kamra f'dawn il-lukandi madwar il-pajjiż. Dan minn total ta' kważi 254,000 persuna li bbukjaw fl-ewwel kwart tas-sena. L-istatistikaturi li minn dawn kien hemm il-fuq minn 12,300 persuna illi għażlu akkomodazzjoni f'Għawdex. Dawn iċ-ċifri huma titjib konsiderevoli fuq l-istatistika tal-2021 meta sa dak iż-żmien kienet hemm fis-seħħ diversi restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19.